Is-Segretarju tad-Difiża Amerikan Pete Hegseth qal li din kienet l-aktar ġurnata ta' attakki intensivi mill-Istati Uniti fuq l-Iran minn bdiet il-gwerra. Qal ukoll li fl-aħħar 24 siegħa l-Iran tefa' l-inqas ammont ta' missili mill-bidu tal-gwerra. Lejli ieħor ta' attakki fuq Teheran hekk kif il-gwerra daħlet fi 11 jum tagħha. Residenti qalu li matul il-lejl instamaw splużjonijiet qawwija qrib żoni residenzjali. Rapporti qalu li fil-mira kien hemm infrastruttura marbuta mal-enerġija. Fil-Libanu l-President Joseph Aoun sejjaħ għal negozjati diretti ma' Iżrael biex intemm il-konflitt mal-Hezbollah u qal li l-milizja kaxkret lil pajjiż f'gwerra reġjonali. L-attakki ħallhom mijiet ta' vittmi u eluf ta' nies bla saqaf fuq rashom. Il-konflitt qed jolqot ukoll is-swieq tal-enerġija. Il-prezz taż-żejt qabeż il-$100 l-barmil fost biża' kbir li l-Iran jista' jimblokka t-traffiku tal-enerġija mill-Istrett ta' Hormuz. Absolutely, I drive a lot. So I am feeling it. It's catching people off guard, everybody got bills and stuff. Now the gas is going way back up again. Il-President Amerikan Donald Trump għeddet li se jkun hemm nar u rabja fuq l-Iran jekk jipprova jimblokka l-esportazzjoni taż-żejt mill-Istrett ta' Hormuz. Trump qal li l-gwerra issa qiegħda f'fażi ħafna iktar il quddiem milli ppjanat. Intant, ir-Renju Unit qed iħejji l-bastiment navali tiegħu RFA Line Bay f'każ li jkun hemm bżonnu fil-lvant tal-Mediterran. Fl-isfond tal-konflitt, 5 plejers tat-tim Iranjan tal-futbol tan-nisa ingħataw viżi umanitarji mill-Awstralja wara li rrifjutaw li jkantaw l-innu nazzjonali waqt logħba kontra l-Korea t'isfel. Il-Prim Ministru Anthony Albanese qal li pajjiżu tal-protezzjoni umanitarja lil dawn in-nisa.